Diskussjoni baqgħet għaddejja, kont se titkellem Ministru. Ħankun fil-qosor għax ħadd ħafna ħin. L-ewwel nett, da kollu dal-fatti li qed jgħid Carola Aquilina jafhom għax il-Gvern, il-Prim Ministru ta' proklama lil middleman biex jikxef dak kollu li jaf. Kieku il-Prim Ministru ma tax il-maħfra biex toħroġ il-verità dak kollu li għadu kemm qal Carola Aquilina ma kienx jafu u ħadd ma kien ikun jafu. It-tieni punt li jiġi Carola Aquilina u jgħid li l-Gvern nippjana xi omiċidju jew li l-Gvern ra kif għamel li tinqatel persuna dika hija xi ħaġa li ma nista' qatt naċċetta li jgħidha, hija xi ħaġa inġurjuża għall-aħħar mhux vera jekk hemm xi elementi ta' nies li b'xi mod għenu f'xi ħaġa jew ħbew xi ħaġa jew telfu il-perkors tal-ġustizzja jalla jieħdu li ħaqhom. Aħna din hawnhekk fil-politika biex inservu, mhux biex isiru dawn l-affarijiet. U aħna din hawnhekk biex nagħtu messaġġ ċar ta' ringrazzjament il-pulizija u nħeġġhom ikomplu jagħmlu xogħolhom. Okay? Jiena irrid nirrispondi ftit il-Ministru għax ftit ilu qal li kemm l-istituzzjonijiet qegħdin jaħdmu. U ftit qabel semma anke li għax hemm l-inkjesti. L-inkjesti fihom infushom huma il-prova illi mhux jaħdmu l-istituzzjonijiet għax l-inkjesti ejja niftakru infetħu mill-oppożizzjoni. Infetħu mill-oppożizzjoni. Hemm tlieta minnhom miftuħa mill-oppożizzjoni u ħanejdlek għalfejn infetħu Owen. Infetħu għax il-pulizija ma ġixxietx fuq informazzjoni li kellha. U l-oppożizzjoni ħassitha fl-obbligu illi l-pulizija ma trix taġixxi. Tmur il-qorti li kien l-aħħar rimedju li kellha u ġġal li tinfetħ. Kemm għandna rule of law li intom tistgħu tagħmluha li fl-oppożizzjoni sa qed liġi li daħħalna liġi li daħħalna fil-gvern. Liġi li daħħalna fil-gvern. tajba. Hija tajb. Aħna neħħejna l-preskrizzjoni mill-korruzzjoni ta' ġifieri jiena għandi 39 sena. Jiena għandi 39 sena. Li għall-kumplament ta' ħajti jekk xi ħadd jagħmel id-dnub dak id-dnub ma jorqod qatt. Din hija liġi li għamilta jien. Imma mbagħad mela tiġi inti jew tiġi inti u tgħid li jiena tnatt il-korruzzjoni. Għamilt liġi biex inneħħi l-preskrizzjoni. Mela li toqgħodx tgħid li b'xi mod ipparteċipajt fuq korruzzjoni u omiċidi. Neħħejtu l-preskrizzjoni. Aħna l-istituzzjonijiet. Neħħejtu l-preskrizzjoni. Imma mbagħad talaqtu għajnejkom meta u xalaqna għajnejna qed jgħidu stess. U tajnihom ir-riżorsi l-qrati. Intom il-komplessin tiddefendu. Kemm l-korrendi għaw għandi mija jiena. Ma t-nidefendi xej, jiena jisiru l-inkjesti. 109 paġni. 109 paġni dwar 17 Black. U l-korruzzjoni ta' Conrad Mizzi u Kix Kembri. Dan marant il-pulizija. Il-pulizija għada sal-lum ma għamlet xej. Hemm inkjesta. Mux vera. Tal-bita l-oppozizjoni. Mux vera. Tal-bita l-oppozizjoni. U kif infetħet l-inkjesta? Tal-bita l-oppozizjoni. Kif infetħet l-inkjesta? U dar rapport. Kif infetħet l-inkjesta? David Kaza, dan għatma kif jara l-inkjesta. Kif infetħet? Fuq talba tal-pulizija. Għandek zbal. Għandek zbal. Kollox ħazin għandi. Fuq talba tal-oppozizjoni. Tantu hekk illi mhux is-sajf li għadha ta' qabel kien David Kaza li pubblika dan ir-rapport. Ejdli inti tressaq xi ħadd dwar dan ir-rapport. La tiġi konkluża l-inkjesta. Niġijaw. Peppi, la tiġi konkluża l-inkjesta, niġijaw. U nwieġbek id-domandi kollha. Llum ma nistax nwieġbek. Minħabba l-liġi. La tispiċċa l-inkjesta. Peppi, narġa' niġijaw, iktiba u nagħti risposta kollha. Ma nafx fiha l-inkjesta jien. Imma jien ma nistax nitkellem fuq l-opera tal-FIU. Aħna għandna l-fatti qudiemna. Inti li ma tistax. Għandna l-fatti qudiemna. Dak ir-rapport huwa konfidenzjali. Għandna email li żvelaw Reuters. Mhux it-Times of Malta, mhux in-Nazzjon, mhux Xarabank żvela Reuters International. Ħallsu għal din l-informazzjoni. Sewa, biex saru jafu li 17 Black hija ta' Jurgen Fenek. Issa, 17 Black hija ta' Jurgen Fenek. U Kix Kembri fi stqarrija li kien għamel f'April ta' sena ilu kien qal illi hu kellu negozju ma' 17 Black. Dak huwa li qed jinvestigaw il-qrati. U 17 Black jirriżulta li kienet ser tħallas 5,000 euro. Dak huwa li qed jinvestigaw il-qrati. U l-oħra economists. X'baqa' jagħmel hemm Kix Kembri? X'baqa' jagħmel hemm? Imma mhux il-qrati jiġu investigaw. Imma il-domanda tiegħi hija di, nista' rispondini fuq di. Mela, sewet tajt u proset qed jinvestigaw il-qrati. Però il-Prim Ministru meta kien jaf dan kollu, kien jaf illi 17 Black għamel negozju ma' Kix Kembri, Jurgen Fenek, kien jaf li Jurgen Fenek huwa akkużat, huwa qed jissemma li bat li kien il-mandant tal-qtil. Kien jaf. Kif dakinhar, ma mhux illum, ma ġara xejn.
Di domanda importanti li nagħmlu. Ġara dakinhar. Għaliex? Permetti li ara, qed nidħlu fi kwistjoni ta' investigazzjoni delikata ħafna. Di jiddispjaċini ma nistax inwieġeb din id-domanda. Niġi fi stadju ulterjuri u nagħti risposti. Skużani, ma rrid nagħmel xejn li ma nista' nagħmel xejn li ħarbat jew jipperikola l-investigazzjoni. X'tiġi inti? Ġustament. Ta' li tafal fejjetta dik il-kelma biex paxxi li ma politikament. Azzjoni. Nista' nwieġbek politikament. Politikament dejjem ittieħdet id-deċiżjoni. Illi deċiżjonijiet jittieħdu meta jiġu konstatati l-fatti. Meta jkun hemm rapporti ta' inkjesti li jgħidu x'ġara u ma ġarax. Il-verità mhux Owen Bonnici jew Carola Aquilina jagħmluha. Il-verità il-qrati tagħmilha. Biex għadhom ma qalu xejn. Carola Aquilina. Il-qrati għadhom ma qalu xejn. Carola Aquilina. L-inkjesti ma sarux daw ir-reżenjaw. Qed isir. Carola Aquilina ikkonkluda f'5 sekondi. Dak li rati ilhom sentejn, sena u nofs, sena jarblu. Bispejjeż bluzu ħaġa żgħira, għax qed nitkellmu politikament hawnhekk, qed nitkellmu wieħed jiddefendi u ma jiddefendix. U ironikament, qed insemmu dal-affarijiet kollha li allegament Jurgen Fennek għamel dal-ħmiġ kollu. U ironikament, Alla jista' kollox taf min jiddefendih quddiem il-qorti il-firm legali ta' deputat nazzjonalista li jpoġġi ħdejk ta' Mario De Marco. Il-firm legali De Marco and Associates mela issa il-flus ta' Jurgen Fennek mhumiex maħmuġin. Milli għandu Mario De Marco. Il-firm legali għax ma rifjutatux. Il-firm legali. Domanda. Għaliex ma rifjutatux? Mela, tisaqsik domanda, irrispondija wara l-break. Issa mhumiex maħmuġin il-flus ta' Jurgen Fennek biex l-avukat l-gbar. Se jkollna nagħtu.